L-investiment soċjali fl-ewwel sitt xhur ta' din is-sena kien aktar minn 3/4 biljun euro. Dan żvelaħ il-Prim Ministru Robert Abela fl-laqgħa tal-Kabinett li saret f'Dar San Giuseppe Santa Venera u li fiha ġie diskuss il-qasam soċjali. Il-Prim Ministru Abela qal li l-ekonomija Maltija trid tibqa' b'saħħitha biex issostni dan l-investiment. Qal li l-prinċipju ewlieni li l-Gvern jeħtieġ jibqa' jħaddan huwa l-ġustizzja soċjali sabiex fis-soċjetà ma jintesa' ħadd. Faħħar il-ħidma ta' Dar San Giuseppe u l-prinċipji tal-ġustizzja soċjali li qed tiġi prattikata f'din id-dar, xhieda wkoll tal-impenn tal-Gvern u tal-Knisja lejn il-ġustizzja soċjali. Fid-diskors tiegħu irrefera għal ftehim soċjali ta' 2 miljun euro bejn il-Gvern u Dar San Giuseppe li se jfisser appoġġ importanti għal din ir-residenza sabiex ir-residenti tfal jingħataw l-aħjar ħarsien possibbli. Bħalissa din ir-residenza toffri kenn lil 15-il tifel li jiġu assistiti b'mod individwali f'dak kollu li jkollhom bżonn bħal kura tas-saħħa, edukazzjoni, terapija soċjali u psikoloġika. Għal mistoqsijiet ta' TVM News il-Prim Ministru Abela ħabbar li t-tlieta wara nofsinhar il-Kabinett iddiskuta wkoll l-inflazzjoni. Il-Kabinett approvajna miżura ta' għajnuna oħra għal dak li importaw il-qmwaħ ġewwa pajjiżna. Ġifieri dik hija għajnuna li forsi ftit tkun magħrufa barra ma li kieku ma tingħatax u għajnuna li tammont tal-miljuni. Li kieku ma tingħatax ikollok iż-żieda tal-prezzijiet fi prodotti essenzjali. Ħabbar ukoll il-Gvern se jibqa' jissussidja l-kontijiet tal-enerġija u l-fuels sejjaħ din bħala l-miżura li qed tikkontribwixxi l-aktar biex l-inflazzjoni tinżamm taħt kontroll u ddeskriva bħala żball ekonomiku kbir li kieku dawn is-sussidji kellhom jitneħħew. Dr. Abela qal ukoll li anke jekk il-Gvern qed iwieżen liż-żgħir u lill-vulnerabbli dan ma jfissirx li minn mexa l-quddiem għandu jitħalla waħdu. U għalhekk li qal li l-Gvern ħoloq programm soċjali mmirat ukoll lejn il-klassi tan-nofs. F'intervent li għamel il-Ministru għall-Familja u Politika Soċjali Michael Falzon qal li l-Gvern jemmen bisħiħ f'soċjetà li tajn lil kulħadd l-aktar lil min jiflaħ l-inqas. Żied li l-Gvern se jkompli jgħin finanzjarjament waqt li jipprovdi bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħin ta' kwalità bejn il-familji.